Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Michael Cohen feraħ lill Prim Ministru Joseph Muscat u l-Partit Laburista għas-suċċess miksub fl-elezzjoni ġenerali li saret nhar is-Sibt li għadda. Fi-stqarrija l-Assoċjazzjoni wedet li bħalma għamlet fil-passat se tkun qiegħda tagħti appoġġ sħiħ lill-Gvern biex tara li l-ħidma tal-Kunsilli Lokali tkompli tissaħħaħ fl-aħjar interess tal-poplu Malti Wawċi kollu. Awgurat ukoll is-sindki li nhar is-Sibt li għadda ġew eletti deputati fil-Parlament u rringrazzjahom ta' ħidmithom fil-Kunsilli Lokali rispettivi tagħhom b'mod partikolari lis-Sindku ta' Haddingli Ian Borg u lis-Sindku tal-Mellieħa Robert Kutajjar. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Restoranti l-MHRA esprimiet l-awgurji tagħha lill-Ministru tat-Turiżmu Karmenu Vella. Il-President tal-MHRA qal li l-Ministru Vella huwa persuna mitħla sew ta' dan il-qasam u għaldaqstant l-Assoċjazzjoni hija konfidenti li din il-ħatra se twassal għal rekord ieħor fil-qasam tat-turiżmu matul din is-sena. Anke l-Gozo Business Chamber awgurat lill Prim Ministru Joseph Muscat filwaqt li assigurat il-kooperazzjoni tagħha fil-ħidma biex pajjiżna jimxi l quddiem. Temet tirringrazzja lill Prim Ministru tal-li ta' l-opportunità li tiltaqa' miegħu qabel l-elezzjoni biex tiddiskuti s-suġġerimenti tagħha f'dan il-qasam.